Ġiet iffirmata d-dokumentazzjoni finali tal-Local Plan Review għal Hondo ir-Rumien kif ħabbar il-Ministru Għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri. Din id-dokumentazzjoni ser titressa quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-approvazzjoni finali sabiex tidħol fis-seħħ il-bidla fil-pjan lokali tal-2006 Għal-Għawdex u Kemuna. Propju issa illum li firmajna din id-dokumentazzjoni ser tmur lura għand il-Kumitat Parlamentari ġewwa l-Parlament għad-diskussjoni finali u mbagħad sussegwentement tidħol liġi fis-seħħ tibdil fil-pjan lokali sabiex propju jirrifletti dak kollu li ilna niddiskutu u jirrifletti wkoll saga ta' 22 sena li titmiem hawnhekk propju darba l dejjem. Il-Ministru Camilleri fakkar li f'Jannar ta' din is-sena l-Awtorità tal-Ippjanar netiet proċess ta' konsultazzjoni pubblika bilan li jkun hemm tibdil fiż-żona ta' Hondo ir-Rumien sabiex din ma tibqax żona ta' żvilupp iżda tinbidel f'żona ta' afforestazzjoni. Huwa kompla li wara li ġie fit-tmiem il-proċess ta' konsultazzjoni, il-Gvern mexa għal pass li jmiss billi ddikjara dan is-sit bħala żona speċjali ta' konservazzjoni l-ogħla livell ta' protezzjoni u ħarsien ambjentali li joffru l-liġijiet ambjentali ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg qal li l-ħolma ta' bosta wara taqbida legali ta' aktar minn 20 sena issa saret realtà hekk kif il-Barja u l-madwar ser ikomplu jitgawdew mill-pubbliku. Wara 22 sena il-poplu tal-Qala jista' jieħu nifs ġdid. Dan għax illum ġie firmat il-dokument finali minn Ministru Għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri biex bekk Hondo inkserħu moħħna darba għal dejjem. Nixtieq ukoll hawn nirringrazzja lill-Prim Ministru li dejjem żamm kemmtu.